Matul il-jum tas-sibt qorob lejn tmiemu l-proċess ta' tiġdid tal-kumitati sezzjonali bl-elezzjoni fil-lokalitajiet ta' Birkirkara u l-Mellieħa. Jifdal biss il-votazzjoni għal-Kumitat Sezzjonali ta' Ħalqormi li kienet posposta. Matul il-jum, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista segwiet il-protokolli meħtieġa fiċ-ċirkostanza tal-pandemija. F'kumment lil Net News, iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal partiċipazzjoni tat-tesserati li hu ċar li qed jesprimu interess qawwi f'dan il-proċess ta' tiġdid li għaddej minnu l-partit. Issa jmiss li fil-ġimgħat li ġejjin jinħatru rappreżentanti distretwali, il-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali kif ukoll ir-rappreżentant tal-Kunsillieri. U dawn kollha sal-Kunsill Ġenerali Amministrattiv li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed isejjaħ għal Marzu li ġej. Dan il-proċess seħħ wara li diġà ġeddew il-ferat skont kif jitlob l-istatut tal-partit b'taħlita ta' ideat u enerġija bejn dawk li ilhom jaħdmu fil-Partit Nazzjonalista u dawk li qed jinvolvu ruhom għall-ewwel darba.